Il-fost tal-Imdina, il-belt il-qadima ta' Malta, infetaħ għal familji Maltin u Għawċin, imġeddet u isbaħ minn qatt qabel. Ġi post meraviglius, ħafna jiena mir-Rabat niftakru fi żminijiet meta kien abbandonat. Differenti ħafna minn kif kien u oġobni ħafna kif irranġawh u bidwal u kollox. Eċċezzjonali ju. Xi ħaġa li reġeġġiet fidejn il-poplu. Tassew grata li nistgħu inkawdu dan il-postan sabiħ u li nistgħu napprezzaw aktar l-istorja ta' pajjiżna. Jini li noqgħod hawnhekk 48 years u qatt ma rnexxiel ninżilgħu isfel ġifieri u vera nbidel fi proġett vera tal-ġen. Bħala proġett bellezza ġifieri ngħid għalija nbidel ħafna u isfel. Sabiħu jkollna żjed fejn niġu nimxu u nieħdu pjaċir mal-familja. Dawn huma biss ftit mill-kummenti ta' dawk li żaru dan l-ispazju miftuħ li l-erba' filgħaxija ġie inawgurat mill-Prim Ministru Lorenz Gonzi fil-preżenza tal-Ministru għar-Riżorsi u l-Affarijiet Rurali George Pulicino u s-Sindku tal-Imdina Peter Santmanduka. Ċerimonja tal-inawgurazzjoni li waslet fil-qofol tagħha bil-wieri ta' animazzjoni speċjali fuq iswar restawrati tal-Imdina flimkien ma' filmat dwar iswar madwar Malta u Għawdex. Dan il-proġett li jkopri 16,000 metru kwadru ta' art ra restawru t-tisjeħ ta' swar tal-Imdina li partijiet minnu kienu fi stat ta' abbandun flimkien ma' tisbieħ tal-fost tal-madwar b'siġar, funtani u dwal apposta. Proġett li sewa il-fuq minn €1,200,000 miksuba permezz ta' fond ta' 36 miljun euro mill-Unjoni Ewropea iddedikat għal restawr f'pajjiżna. Proġett li fi kliem il-Prim Ministru Lorenz Gonzi wassal għal iktar xogħol hekk kif biex tlesta ħadmu fih ma' 800 persuna bl-involviment ta' 50 kuntrattur differenti. Dan il-proġett huwa investimenti ieħor bris il-familji għal Lorenz Gonzi. Dan il-proġett juri l-impenn tal-Gvern li jkompli jsaħħaħ l-eruq ta' dak li għamilna Maltin u Għawċin. Gabriel Ellul għal Net News mill-Imdina.